Ġie ffirmat ftehim kollettiv bejn il-Malta Air Traffic Services, il-MATS, u l-General Workers Union li se jkun qed joffri kundizzjonijiet aħjar lil ħaddiema tas-sezzjoni teknika tal-entità tal-Gvern u se jkopri lil 52 ħaddiema għal perjodu ta' 5 snin. Preżenti kien hemm il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-Xogħlijiet Pubbliċi Chris Bonnet. Kif ġew issimplifikati b'mod ugwali il-kundizzjonijiet u l-vantaġġi mal-kontrolluri ta' traffiku tal-ATCOS. Tal-ftehim se jkun qed jaqgħad it-taqsimiet tal-Air Traffic Safety Personnel u l-Air Traffic Controllers flimkien. Se jgawdu minn dan il-ftehim mod prinċipali l-ħaddiema tal-Air Traffic Safety Electronics Panel. Il-Ministru Bonnet spjega li dan il-ftehim ikompli juri kemm il-Gvern qed jinvesti fir-riżors uman, l-aqwa riżorsa li għandu pajjiżna. Dan huwa importanti għaliex qed naraw li l-ħaddiema tekniċi tal-Malta Air Traffic Services ħajkollhom dak il-pakket tissalli illi xeqilhom Gvern li dejjem beża l-ħaddiema u li bdaw l-eluq ta' dawn il-collective agreements ikun qed jara li jagħti l-aqwa kundizzjoni lill-ħaddiema għaliex biex joperaw aħjar u jagħtu servizz aħjar lill-kumpanija f'dan il-każ iżda fuq kollox lill-poplu tagħna. Temm jirringrazzja lil daw kollha li kienu involuti fid-diskussjonijiet li waslu għal dan il-ftehim filwaqt li stqar li jħares il-qudiem għal ħidma lejn it-tliet ftehimiet kollettivi li jifdal fl-entità. Dan il-ftehim ġie ffirmat mill-Kap Eżekuttiv Claude Mallija u miċ-Chairman George Borg Marks għan-naħa tal-MATS waqt li rrappreżentaw lill-General Workers Union Alfred Grima u Sandro Vella.